Mal-2500 persuna li jaħdmu fis-settur tal-proprjetà ser ikunu obbligati joperaw biss permezz ta' liċenzja li bil-fors trid tinkiseb sa Diċembru tas-sena d-dieħla. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Chris Saġus waqt konferenza tal-Gvern bit-tema Għada Aħjar. Dan wara li l-Kumitat tal-Abbozzi tal-Kamra tad-Deputati approva qatt li ser ikun qed jirregola s-settur tal-proprjetà. Fil-fatt is-Segretarju Parlamentari Aġus spjega li fi ftit jiem ser tkun qed tidħol din il-liġi ġdida fis-seħħ. Liġi li tobbliga lill-aġenti jew konsulenti tal-proprjetà u sensara fost oħrajn sabiex jipparteċipaw f'kors qasir biex bekk jingħataw din il-liċenzja. Liema korsijiet għandhom kwalifiċi għal livell 4 u li huma magħmulin b'konsultazzjoni mal-MCAST. Apparti l-MCAST li ser tkun qed toffri dan il-kors, istituzzjonijiet akkreditati wkoll mistennija joffruh fi żmien li ġej. Liċenzja valida għal 5 snin u f'dal perjodu tal-5 snin hemm numru ta' rekwiżiti li jridu jintlaħqu. Wara 5 snin il-persuna titlob sabiex tiġġedded il-liċenzja tagħha jekk ikun għamel dak mitlub mill-bord, il-liċenzja terġa' tiġi mġedda. Is-Segretarju Parlamentari kompla jispjega kif min inqabad jopera mingħajr din il-liċenzja ser ikun qed jiġi multat. Kull persuna li tinqabad taħdem mingħajr liċenzja valida hemm multi kbar, multi li waslu sa 20,000 euro li jinnittama li għalhekk ingħata din il-possibilità li kull persuna li taħdem fis-settur ikollha liċenzja valida sa żmien mitlub. Persuni li jbigħu żewġ proprjetajiet f'sena jew inqas mhux ser ikunu mitluba jġibu din il-liċenzja. Waqt il-konferenza ntqal kif dan is-settur huwa wieħed li jirrikjedi responsabbiltà minn dawk kollha li jaħdmu fih, hekk kif ħafna xerrejja li ser ikunu qed jagħmlu l-pass importanti tax-xiri tal-proprjetà għandhom id-dritt li jingħataw il-pariri sewja kollha mingħajr intoppi jew nuqqasijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.